B'investiment ta' madwar 800,000 euro, sal-aħħar tas-sena d-dieħla ir-residenti ta' ħal-KIRKOP u żona tal-madwar ser ikollhom ċentru tas-saħħa ġdid f'ħal-KIRKOP. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern f'konferenza tal-aħbarijiet fit-tieni solar tal-binja fit-triq Dani Cremona, li fi ftit ta' xhur oħra se tinbidel f'ċentru tas-saħħa tal-ogħla kwalità. Ikun jagħti servizzi l 25,000 ruħ li joqogħdu fl-area ta' ħal-KIRKOP, Żurrieq, Ħal Luqa, Safi, l-Qrendi u l-Imqabba, u da jfisser li daw il-pazjenti li qabel kienu jinqdhom il-Furjana issa jistgħu jieħdu servizz ħafna żed viċin il-lokalità tagħhom. Din il-binja diġà qed tintuża l-servizzi ta' speech therapy, madankollu issa ser isir tibdil radikali. Il-Kap Eżekuttiv ta' Dipartiment tas-SAHHA Fil-Kura Primarja Renzo De Gabriele tkellem dwar uħud mis-servizzi li se jibda joffri dan iċ-ċentru. Ifisser li hawnhekk ħajkun hawn servizz tat-tabib, ħajkun hawn servizz tan-ners biex jiddew anka feriti u ġrieħi u jkun hawn speċjalment anka tissue viability unit minħabba biex inkomplu l-kura tal-feriti. F'dan iċ-ċentru se jingħataw ukoll servizzi ta' prevenzjoni bħal tilqim u lifestyle clinics. Fl-istess waqt, speċjalisti minn Mater Dei se joffru servizzi oħra bħal fiżjoterapija, podjatrija u pariri għal dawk li għandhom id-diabete. Għandna wkoll servizzi rigwardanti l-għajnejn, ġifieri visti ta' nuċċali, niċċekkjaw il-glawkoma, jiġu anka konsulenti mill Mater Dei biex jagħtu il-servizzi tagħhom f'dan iċ-ċentru. B'ħidma konġunta ma' tobba privati u spiżeriji fil-lokal, dan iċ-ċentru se joffri aċċessibilità akbar biex il-pazjenti jinqdew viċin il-lokalità tagħhom. Dan kollu jmur jitfit mal-politika tal-Gvern biex jisaħħu s-servizzi tas-saħħa għall-kura primarja. Il-tender jalaq fl-aħħar tax-xahar li qegħdin fih, naturalment hemm proċess ta' ġudikazzjoni u awarding, aħna qegħdin nikkalkulaw li l-ewwel servizzi jibdu jingħataw fl-aħħar tas-sena d-dieħla.